Fil-Medjuevu, l-isem Grauhof kien jirreferi għal razzett mibni biswit il-Monasteru Agostinjan ta' San Giorgj, ftit il-bot mill-belt ta' Goslar. Dawn ġew maqruda waqt l-irvellijiet li qamu f'Goslar fl-1527 u l-patrijiet kellhom jimxu għal post ieħor. Fis-snin ta' wara l-Monasteru reġa' jinbena u finalment fl-1701 ħal forma kif narawh illum. Kien imbagħad 10 snin wara li jinbeda x-xogħol fuq il-Knisja ta' San Giorgj. Matul is-snin saru diversi interventi ta' tkabbir u tisbieħ fil-bini tal-monasteru u żdiet ukoll it-tiżjin u x-xogħlijiet artistiċi fil-Knisja. L-aħħar interventi ta' restawr saru fl-2007. Il-Knisja ta' San Giorgj hija unika fit-tramuntana tal-Ġermanja, m'hemmx oħra li nbniet qabel jew wara li tixbaħ. Il-pjanta hija partikolari ferm, żewġ filliri ta' 3 pilastri iwaslu għall-presbiterju li huwa madwar 10 tarġiet il fuq. U joħloq sens ta' spazju li jilqak. Il-Knisja hija monija b'diversi xogħlijiet artistiċi mill-isbaħ, fosthom l-altar maġġur, il-pulptu u s'intendi l-orgni mibni minn Treutmann. Il-kampnar huwa l-ogħla struttura fil-kumpless kollu. Bogħod aktar minn 30 metru dan jidher minn ferm il-bogħod u jħajjar il-vjaġġatur biex iżuru. Il-fantasija u fuga ta' Johann Sebastian Bach xogħol numru 542 hija fost l-aktar siltiet famużi ta' dan il-kompożitur. Għalkemm hemm possibilità li l-fantasija nkitbet separatament mill-fuga, dawn imorru tajb ħafna flimkien. Hemm xi diskrepanzi bejn id-diversi traskrizzjonijiet ta' dan ix-xogħol. L-aktar waħda importanti hija l-aħħar akkordi tal-fantasija li vaja minn minore għal maġġore f'sorsi differenti. Skont Spitta, wieħed mill-biografisti ta' Bach, il-fuga ġiet improvvizzata minn Bach fl-1720, meta kien qed japplika għal post ta' organist fil-Knisja ta' San Ġagbu f'Hamburg. Jekk dan huwa minnu, it-tema hija mnebħa minn silta popolari Olandiża. Il-fantasija hija kromatika u tmiss ma' tonalitajiet imbedin mit-tonalità prinċipali ta' sol minore. Għandha tendenza tinstema' traġika u tvarja bejn momenti reċitattivi, retoriċi u oħrajn liriċi.